L-uniku festival ta' arti f'Malta li jpoġġi tfal u żgħażagħ fiċ-ċentru tal-attenzjoni se jirritorna R-Raba Edizzjoni. Bejn 17 u 23 ta' Novembru se jerġa' jittella l-Festival Żigużajg. Din is-sena tul il-jiem tal-festival se jkun hemm 28 produzzjoni fosthom 12 il-produzzjoni internazzjonali minn 7 pajjiżi differenti. Il-produzzjonijiet jinkludu ġeneri varjati bħal sfin, teatru, arti viżiva u ċirklu. Żigużajg mistenni jkompli jżid fil-popolarità ma' tfal u żgħażagħ, fil-fatt huwa stmat li din is-sena se jiġbed udjenza ta' madwar 12,000 nofshom mill-iskejjel. B'kollox dawn se jattendu għal 132 avveniment. Din is-sena hija sena speċjali għal dan il-festival kif spjegalna d-direttur tal-festival Tony Għat-Tart. Din is-sena il-Festival Żigużajg qed jiċċelebra mument importanti ħafna f'termini ta' ċelebrazzjonijiet kollha li għandhom wkoll parti mill-ċelebrazzjonijiet nazzjonali u allura ridna illi nagħtu vuċi lit-tfal biex jesprimu ruhom b'mod ħieles. U għalhekk stidilna lit-tfal kollha tal-primarja madwar 25,000 tifel u tifla biex ipinġu fuq forum differenti dak kollu li jixtiequ huma. Li ħanamlu għall-artist mbagħad professjonali Austin Camilleri se jitrasferixxi dawn it-tpinġijiet kollha f'installazzjoni pubblika. Żigużajg huwa mtella miċ-ċentru għall-kreattività tal-Kavallier ta' San Ġagbu bl-għajnuna tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali u l-Gvern Malti.